wara l-ftehim li laħqet l-Avukat Ġenerali ma' Darren De Bono illum fil-korp tal-Pulizija daħal sens kbir ta' qtih il-qalb. Dan bħala konsegwenza diretta tal-fatt li l-istituzzjoni mmexxija minn Victoria Buttigieg ftemet ma' De Bono magħruf bħala t-topo li titnaqqaslu l-akkuża oriġinali fil-konfront tiegħu. De Bono li kien involut fl-attentat ta' serqa tal-HSBC fl-2010 oriġinarjament kien akkużat b'attentat ta' qtil ta' żewġ uffiċjali tal-Pulizija, iżda issa bil-ftehim milħuq din l-akkuża inbidlet għal waħda ta' attentat ta' feriment. Dakinhar kienu sparati ma' 70 tir lejn il-Pulizija. Dan kollu irrabja ferm lill-uffiċjali tal-korp li ta' kuljum jirrapportaw fuq il-post tax-xogħol u ma jafux il-jum ta' ħidma tagħhom ma xiex se jlaqqahom. Madan kollu mistoqsi jgħaddi messaġġ lill-Pulizija fl-isfond ta' dan kollu, il-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zamet Lewis spiċċa jitkellem b'mod tekniku dwar is-saltna tad-dritt. Nimmaġina nittama li inti konxu tar-rabja kbira li hemm fost l-uffiċjali fil-korp tal-Pulizija għal dan il-patteġġament ma' persuna illi dwaru hemm akkużi illi prova joqtol 2 mill-kollegi tagħhom. Nittama li taf dwaru u nixtieqek tgħaddi l-messaġġ tiegħek lil dawn l-uffiċjali f'dan il-kuntest. Ħanibdew iġrek mill-aħħar. Is-sarna ta' dritt ukompli illi inti jiddispezzjoni li għandhom l-entitajiet jeżerċitawhom. Ċertament li mhux ir-rol tiegħi li nidħol dawk l-affarijiet. Wara li ma weġibx pruvajna nistaqsuh kif dak li seħ f'dan il-ftehim qed juri li l-ġustizzja qed issir u kif dan għandu jagħti serħan il-moħħ lill-Pulizija. Dan it-tip ta' patteġġament kif nistgħu nuru liċ-ċittadin Malti illi l-ġustizzja tkun qed tidher li qed issir. Liċ-ċittadin u lill-uffiċjali kollha tal-Pulizija. Il-Pulizija nagħtuhom l-appoġġ tagħna, nagħtuhom l-investiment, għandhom kondizzjonijiet ta' xogħol u nifhem il-pożizzjoni tagħhom. Ma naħsibx li bħalissa din mhix risposta li jaċċetta. Wara li għattini darba ma weġibx, tlabna lil Edward Zamet Lewis jagħtina kumment ieħor bit-tama li jgħaddi messaġġ lill membri tal-Pulizija li b'xi mod iserħilhom moħħhom li xogħolhom jingħata valur vera meta bħalissa jinsabu tant irrabjati għal dak li qed jiġri f'pajjiżna. Iżda anke hawn, il-Ministru tal-Ġustizzja ma sabx imqar kelma waħda li tikkonsla lill-Pulizija u minflok iddistakka ruħu mid-deċiżjoni kontroversjali ta' Victoria Buttigieg billi farfar kollox fuqha. Jien nifhem is-sentiment tal-uffiċjali tal-Pulizija. Fil-każ mhux se nikkummenta għax ma naħsibx li bħala Ministru tal-Ġustizzja huwa kompitu tiegħi li nikkummenta fuq entità indipendenti u awtonoma bħal mija l-Avukat Ġenerali. Kristina Majra għal Net News.